It-Tnejn filgħodu l-President ta' Malta Louise Coleiro Preca spezzjonat il-gwardja tal-unur fil-jum id-dedikat lill-Forzi Armati ta' Malta. F'pajjiżna l-Forzi Armati huma maqsuma f'diversi sezzjonijiet u unit, il-kwartieri ġenerali tal-Forzi, 3 units fuq l-art, dak tal-ajru u skwadra marittima. Dan apparti l-forzi ta' riserva u riserva oħra ffurmata mill-volontiera tal-emerġenza. Dan flimkien ma' taħriġ regolari jassigura li pajjiżna jkun preparat għal kull eventwalità. Il-Forzi Armati ta' Malta ġew rikonoxxuti mill-Parlament permezz ta' qatt approvat fl-1970 li jagħti poter lil kap tal-Istat illi jwaqqaf, imantni u jirregola il-Forzi Armati ta' Malta. Kien 3 snin wara li twaqfu uffiċjalment il-Forzi Armati ta' Malta. Permezz ta' dan l-att il-President ta' Malta għandha wkoll il-poter li tiddelega l-kmand u awtorità fidejn gvern elett demokratikament taħt il-portafoll tal-Ministru għall-Affarijiet tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali.